Fil-Jum Internazzjonali tal-Anzjani ġew estiżi s-servizzi tat-Telecare għall-anzjani biex jibqgħu jgħixu ħajjithom b'aktar serħan il-moħħ. Bl-estensjoni li tħabbret, l-anzjani li għandhom aktar minn 80 sena u jużaw it-Telecare se jkunu qed jibbenefikaw minn dan is-servizz b'xejn b'riżultat ta' sussidji mill-anzjanità attiva u l-kura fil-komunità. Bl-istess mod, dawk ta' aktar minn 60 sena li jgħixu waħedhom u għandhom il-karta rosa valida jew il-karta safra li turi li huma diabetiċi se jibqgħu jibbenefikaw minn dan is-servizz b'xejn. L-anzjani ta' inqas minn 80 sena li mhumiex eliġibbli għal servizz b'xejn se jibbenefikaw minn servizz parzjalment issussidjat. Fl-estensjoni ta' dawn is-servizzi s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva, Malcolm Paula Ġusgalja, għalli b'dawn il-miżuri l-Gvern qed iwettaq l-ewwel parti ta' miżura elettorali. Apparti il-fatt ukoll li qabel kienet biex tipprovdi għalih irid ikollok service provider partikolari wieħed li kienet daqsxejn anomalija fil-fatt issa ftaħni ukoll għas-service providers kollha. Għalhekk ħankunu qegħdin iħallu bejn wieħed u ieħor mal-250,000 fil-bwiet tal-anzjani tagħna. Il-Kap Eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità, Renzo De Gabriele, għalli dan is-servizz se jkompli jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani u jkompli jassigura li jkunu jistgħu jibqgħu jgħixu b'mod indipendenti. L-assistent direttur tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità, Stephanie Kent, spjegat fid-dettall kif dan is-servizz jgħin lill-anzjani f'każ ta' emerġenza u kif l-użu tiegħu jissimplifika l-għajnuna f'momenti ta' bżonn.